Fl-episodju tal-lum ħankunu qegħdin nitkellmu fuq dry brushing. Jiġifieri dry brushing, kif nistgħu nagħmluh u kif naraw ir-riżultat. Jekk idejjaqna ovvjament nistgħu jew nissendjaw lura jew inkella nerġgħu nagħtu passata b'kulur ieħor. Mela, kif qegħdin taraw qed nippapra naqra bil-sandpaper qed xkatlajt l-aħħar ftit tal-ray stenciling li għamilna l-aħħar darba. U ovvjament għandna jiżejjed bħalissa riħa ta' terra. Għax ovvjament użajna terra biex għamilna ray stenciling. Mela, illum li ħankunu qegħdin nagħmlu ftit dry brushing. U dan id-dry brushing bażikament ħannużaw 3 jew 4 kuluri differenti u ġast kemm immissuhom. Issa ħanurikom kif irridu nagħmluh. Mela, ħanibda bis-sage, pinsel, ftit żeba u nneħħu iż-żejjed, naqbdu ċarruta, nimsfu l-pinsel magħha biex nkomplu nneħħu iktar żeba u jiena ħammur fiha il-disin. Dad-disin jekk tiftakru għamilnieh bil-sage biex jibqa' l-istess kulur. U ħanaqbad il-pinsel u nagħti biex noħroġ ftit dettall. Intom hawnhekk qegħdin taraw ftit. Fil-fatt anke qed nara ftit, allura ħanżid ftit iktar żeba inneħħi l-eċċess mill-malbot għax ma rridx id-daqqiet ikunu daqshekk konfi. Allura nibda noħroġ dak l-effett. Issa qbadna l-ċelesti ħanara fejn. Issa daqqiet tal-pinsel qed intihom ftit bil-mod. Nistgħu noħorġu ta' ġenba wkoll biex joħroġ dak l-effett. Issa intom qegħdin tgħidu hawnhekk dak il-kuluri kollha ġo xulxin u dak id-daqqiet tal-pinsel. Issa wara din ħad tkunu tafu x'ħajjiġri meta nużaw il-waxes. U l-effett li nixtiequ noħolqu aħna ta' din il-biċċa mara antika ħajoħroġ ħafna iktar. Mela nerġgħu nużaw is-sage. Jekk qed tinnutaw qed imur anke fuq fejn għamilna l-crackle, ma jimpurtax għax il-crackle l-effett jew xorta ħajjibqa'. Nerġgħu mmorru biċ-ċelesti. Nużaw ukoll il-kulur li huwa ftit stone biex nibbilanċjaw naqra il-kuluri bejnietom. Issa ħanagħmlu l-istess ħaġa għall-kaxxun ta' taħt. Nistgħu nisaw hekk kellna l-crackle u hawnhekk kellna ray stenciling u l-crackle hawnhekk. Allura
ċertu postijiet li jgħinuna niddefinixxu wkoll il-kexxun. Meta qed noħroġ daw id-daqqiet jien fil-ġemp, daw id-daqqiet tal-ġemp qed jgħinuni biex nibqa' nżomm iż-żeba fil-frame tal-kexxun. Mela issa nużaw is-sage u mmorru ftit fiha. Issa nużaw l-aħħar kulur li għandna li huwa ċelesti. Dan jistejja id-dry brushing. U bażikament għallum ħanifqu hawnhekk kemm infakkarkom biex tagħmlu subscribe fuq il-channel tagħna fuq YouTube. U l-ġimgħa d-dieħla ħankun qegħdin nitkellmu fuq il-metallics, x'inhuma l-metallics u kif nistgħu nużawhom. Grazzi.